Dan Twani Aquilina. Twani ta' 8 snin inqatel brutalment fid-dar fejn kien jgħix. Għad-delitt ta' Twani instabu ħatja ommu Ġiġa u r-raġel tagħha Leli. Qabel iż-żewġet lil-Leli, Ġiġa kien diġà kellha żewġ tit-tfal. Lil Twani u lill-oħtu sena iżgħar minnu. Dawn Ġiġa u Leli meta ltaqgħu. Hawn Ġiġa u Leli jidru fil-ġurnata tat-tieġ tagħhom. U hawn Leli jidher ma' Twani. Leli kien jaħdem bħala leading marine engineer fir-Royal Navy. Dan il-qabar ta' ċkejken Twani. Hawnhekk spiss kienu jinġabru n-nies jitolbu għax kien jingħad li Twani jaqla l-grazzi. Ħdejn il-qabar ta' Twani kienet spiss tiġi wkoll ommu Ġiġa wara li ħarġet mill-ħabs. Ġiġa, li flimkien ma' żewġa Leli, instabet ħatja tal-qtil tiegħu.